Kien l-ħabta tal-10 ta' filgħodu li l-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabu katavru hawnhekk f'Dingley Cliffs dan wara jiem ta' tfittxija għal ġuvni Ġermaniż li kien ilhom mitluf minn nhar 18 ta' Lulju Mark Mansholt ta' 17 il-sena. Jidher li l-klieb tal-Protezzjoni Ċivili sabu beritta u dik allura għenet sabiex it-tfittxija seta' tkun f'post iktar speċifiku. Il-katavru instab 10 solari l-isfel mill-irdum u l-4 solari l-fuq minnu nstabet rota illi hija ta' Mike Mansholt. Fuq il-post immedjatament ġew missier u hu Mike Mansholt sabiex anke jgħinu lill-Pulizija u l-Protezzjoni Ċivili sabiex jittella il-katavru. Wara kważi 6 sigħat mis-sejba tal-katavru, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili tellaw il-katavru ta' Mike Mansholt. Kienu propju l-qraba li qabel ma ħarġet stqarrija uffiċjali tal-Pulizija ikkonfermaw l-identità tal-katavru li tella fi stat ta' dekompożizzjoni. F'post fuq il-medja soċjali l-qraba qalu li l-katavru tiegħu se jittieħed il-Ġermanja fil-liem li ġejjin. Kitbu li jinsabu devastati bl-aħbar madankollu l-ispirtu ta' Mike se jibqa' magħhom għal dejjem. Iż-żagħżugħ kien meqjus bħala avventurus u li jħobb idur bir-rota tiegħu fil-kampanja. U għalhekk li kien infittex f'dawn l-akwati u f'żoni oħra popolari ma' min iħobb idur bil-mountain bike bħal Selmun. Dan fl-istess ħin li kienu kontinwi l-appelli tal-qraba tiegħu għall-informazzjoni fejn saħansitra filgħodu stess il-familja għamlet konferenza tal-aħbarijiet fejn tad dettalji dwar x'kien liebes iż-żagħżugħ, it-tip ta' persuna li kien u dettalji oħra f'attentat disprat f'mument diffiċli. Kien il-ħadd li għadda li l-membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' ħbieb tal-vittma stess bdew bit-tfittxijiet tagħhom. Emanuel Bsajla mill-Protezzjoni Ċivili spjeganna il-proċess ta' sweep search u x'jiġri qabel jittella il-katavru. Il-peretta sabuha s-sezzjoni tal-klieb tagħna tal-Protezzjoni Ċivili, il-K9, stabet il-bot għaliex aħna konna maqsumi dik li jgħidu la sweep search minnaħa tal-users u tfittxija bil-klieb in-naħa l-oħra. Ftit momenti wara l-indikazzjoni kienet l-instab katavru ftit il-bot mill-beretta mit-tim tal-users. Issa l-proċess huwa daqsxejn delikat, sakemm issir l-inkjesta fuq il-post u jittieħdu r-ritratti mill-forensika. Għadu mhux magħruf x'wassal li żagħżugħ jaqa' mill-irdum. Il-Maġistrat tal-Assa Marsen Farrugia ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta.